għal servizziħor illi ħajla għana mal-ħabib tagħna Mario Kawki mill-Way of Living għanna servizz verament sabiħ preparat minn Joe Vella u anki wkoll ħabib tagħna Jordi De Bono naraw flimkien. Kull sena niċċelebraw il-miliet. Kull sena nippruvaw intuħ tifsira. Imma minn flok nispiċċaw b'koċċ xiri berbeq ta' flus, credit cards, kjus ta' traffiku u skeda tal-ġen. Diċembru li jiswina ħafna flus u jifnina. B'xi mod il-miliet sar xi ħaġa li bil-kemm nifmuha? Qatt waqaf taħseb. Ġesu kieku kif iċċelebraħ? Jgħaddih straxnat jipprova jilaħħaq ma' kollox? Tgħidhom fuq flus fuq affarijiet li n-nies m'għandhom bżonn? Jew jagħti b'ġenerożità biex itaffi l-bżonnijiet ta' vera. Tgħid jagħmel ħin għal dawk ta' madwaru. Immaġina ftit, min jaf kieku l-miniet ikun jixba ħafna lil Ġesu. Min jaf kieku dan il-miniet tixtieq jinqas affarijiet. Riga l-wieħed biss inqas, ftit inqas kards komplementari u tuża dawn il-flus biex tbielek lil xi ħadd fil-bżonn. Min jaf kieku toħloq ħin, bl-aġla, ta' kwalità u bla interruzzjonijiet biex tiċċelebra b'mod veru ma' dawk li hemm f'ħajtek. Min jaf li kieku miliet spiritwali kien aktar importanti minn miliet perfett. Għaliex ejja kun onesti, il-konsumeriżmu ma jissarrafx ferħ, lanqas f'memorji, lanqas f'kuntentizza, lanqas f'sodisfazzjon u lanqas f'xi tifsira. Meta l-miliet jinbeda bi spiritwalità, imbagħad jieħu tifsira ta' vera. Iva, dan il-miliet jista' jkun differenti. F'dan il-miliet inqas ifisser aktar. Inqas berbieq nagħtu aktar. Inqas aġla aktar ħin. Inqas jien innifsi iktar Ġesu. Miliet sempliċi. Nsallim lek ħabib, kif inti? All right, hey. Nirringrazzja ħafna lilkom li qegħdin issegwuna, l-komplement tal-wara nofsinhar it-tajjeb u napprezza li tkunu qegħdin issegwuna biħġarkom. Il-linji tagħna ħajkunu miftuħin fuq 27 500 527 600. Kif qed ħares lejn il-miliet? Kif inti taħseb illi dawn l-aħħar snin żviluppa il-miliet? X'i jfisser il-miliet? Ifisser illi huwa xorb u ikel, rigali, divertiment. Jew inkella ġabra u għaqda, paċi u għena kif konna mdorrin anka wkoll snin ilu. Illum, il-miliet tal-lum huwa l-istess miliet tal-bieraħ u l-miliet tal-lum ħajkun l-istess miliet bħal ta' għada? Dawn huma d-domandi li xtaqt li nagħmel lilkom it-telespettaturi flimkien mal-ħabib tiegħi Mario, il-linji tagħna ħajkunu miftuħin fuq 27 500 527 600. Ejjew flimkien ħalli inħeġġu lil dawk illi forsi l-miliet għalihom ma jfisser xejn, imma jfisser biss vaganza. Ġejjin erba' tiem u noqgħod relax id-dar jew inkella immur nikolu nixrob iżjed mis-soltu. Ejjew flimkien inqajmu daqsxejn kuxjenza inti li qed issegwina illum illi forsi d-dar tiegħek tarma. Bil-bambin, bil-Christmas tree, bl-affarijiet sbieħ, bil-prasepju kemm huwa importanti u ġbera. U allura jew nħeġġu lil xulxin biex dan il-miliet ikun miliet differenti. Mario. Għamilt erba' osservazzjonijiet sbieħ. Għax il-bira kummazzjoni ħeġġixni inti biex nara dan il-klip u kif tħalt fuq YouTube bdejt nara xi klips oħrajn interessanti ħafna. U eħe, kultant hija sfortuna u ħasra u ġbera. Kif dal-moment tal-nsabieħ. Iġbera, fejnu l-miliet? Ma rridux niġġeneralizzaw, għax inkella nkunu qegħdin nkunu negattivi. Imma jiena ngħidlek Mario li għada li bżajjina jiena f'20 sena oħra, 25-30 sena oħra, ftit naħseb li ħa naraw bħal dali għandi ħdejja jiena hawnhekk il-bambin, il-Madonna u San Giuseppe. Jiena pjuttost nibża li dak iż-żmien diġà qiegħed fuqna, Karl. Pjuttost nibża li dak iż-żmien diġà qiegħed fuqna. Infatti innotajt donnu din is-sena ma nafx jiena ma tantx noħroġ ta' ġifieri, imma donnu qisu għaw inqas kif naqbad ngħid inqas tiżjin fit-twieqi. Biex ma ngħidx anki fit-toroq ġifieri. Rajta bħal daqsxejn ejja jien ukoll. Vera? Ejja. Il-laħwa, hekk qed ngħid ta'. Iġifieri, ifimni, jena... Per eżempju, ħammu f'post, jina f'kummerċjali ħafna taslima. Rajtu hekk su sforz.
Anka l-belt, per eżempju, sfortunatament, memx dik il-orajt, nxtaret il-sġġro tal-miliet, inna nixalowa ħafna drabi, ma. Ma nafx, għal-kem per eżempju l-awċin, nxtaret il-lomina unek, għamlu dak il-prasepju ħaj. Aha. Kemm mhu sabiħ rajt xi filmati jiena nixtieq li wkoll inkellimkom fuq u kellha jrid il-ġimgħa d-dieħla għandi programmi speċjali ta' matul il-ġimgħa tal-miliet. Mar. Aħna ifimni jiena l-ewwel nett bħala miliet ma rridux neqgħu f'tentazzjoni li ngħidu festa ta' tfal. Dik l-ewwel ħaġa. Ġi ngħidu il-miliet tat-tfal. Il-miliet hija l-festa lill-umanità kollha. Meta qed ngħid kollha. Mhux biżejjed, mhux bil-fors trid tkun Kattolku jew inkella trid tkun Nisrani, hija l-festa tal-umanità kollha. Alla huwa Alla tagħna l-koll. U disgrazzjatament li qed jiġri u ilu jiġri li fin fin ix-xitan qiegħed ikkeċċi, ikkeċċi lil Alla, lil Ġesu, mill-miliet, mill-festa tiegħu stess. Qisek għandek. Birthday, u l-birthday bħu jimmu xie jatemmek biex niftemu. Allora xieġri, bil-mot il-mot, Karl, nibdew il-ħagġa s-sir bla siwi, bla sugu. L-istess konsumerizmu illi jieħu rigba ħan sejħela jek minn fuq dar il-miliet, jispiċċa inni xef dik is-siġra li qed jixrob minna. Għax jipprova jieħu u over. Il-miliet huwa il-konsumerizmu, il-miliet huwa il-holiday. Qed tifhimni? Jiġifieri dik hija waħda mill-fatturi disgrazzjatament. Hemm telefonata mid-dejja. Nibdew naħodhom. Tuħdu gost nitkellmu mat-telespettaturi ukoll f'dawn iż-żminijiet. Ħalew. Ħalew. Insellim lek. L-ornet Karl Proset tal-programm li qed tagħmel u nawgura lilek. U Romina, u Mario, il-Miliet, u l-Festik tajba, saħħa u għena u ġid. Ħalli najdlek, Karl, ħan kellem daċċajer Mario. Mela leħi. Ħan ejlek Mario, l-għonet li n-ingrazzjak tal-messagġi li qed tibgħat li. N-ingrazzja li jilek tal-irċivijom. Ħan najdlek, il-Miliet huwa materializmu. Spiċċa dak il-Miliet meta konna żaraħna. Orrajt, imorru l-Knisja. U l-inġabru fit-talb u n-nisubu dak il-Christmas carols spiċċa kollox materializmu nibża illum għada l-tfal qed ngħidlek mhux kulħadd nerġa' ngħidlek mhux kulħadd nibża l-tfal tal-lum jitlaw għar milli qegħdin issa. Saħħa u nawguralek is-saħħa u l-ġitu lena. Grazzi, fil-fatt il-bira ħek minn Sesbar kelli l-Fader Franco miegħi, Fader Franco Fenek, u tkellimna wkoll dwar prasepju illi ħoloq fil-Fundazzjoni Rice fil-premises. Il-rekordjaj ta' pirad ma rajtih. Taf kemm sabiħa, taf kemm mu sabiħ, ma nafx jekk hux possibbli aktar tard. Jiena. Daqta' jori jiena wkoll. U vera xi ħaġa sabiħa. Jien dawn issa jiena jew għax jiena, imma jiena la fejt inħobbu. Jien joġbuni. Vol diri anke d-dar. Isek bla bambin, bla parasepju, fejnu l-miliet? Eżatt, jiena din il-mara nifimma u mhux tal-li nifimma naqbel mal-maġġor parti tal-diskors li qalet iġifieri u l-ewwel nett kif qed tilgħu ma nafx semgħetniex nirringrazzja tal-li tirċiev il-messaġġi tagħna tal-Way of Living. Però meta jiena niġi konfrontat b'sitwazzjonijiet bħal dawn negattivi. Wara li narafhom kif għamlet din il-mara u kif naf ċert li għamlu ħafna ġo Malta u għawdex, issa mbagħad sta għalina, x'ħan għamlu fuq il-ħaġa? X'ħan għamlu noqogħdu bil-qiegħda ngħidu issa hekk ġarata walk over. Lex walk over? Jien u int għalhekk qegħdin hawnhekk biex nerġgħu nagħtu ħajja lill-ispirtu tal-miliet. Il-miliet u liju, ma tistax tiħħajja iktar mill-liju, imma dak li qiegħed jifgew, dak id-dlam li qed jipprova jifga dan id-dawl ġo l-ħajja tagħna, hija ħanerġgħu nagħtuh il-ħajja billi nitkellmu, billi nieħdu azzjoni, billi nkunu minn tal-ewwel, billi ma nibżewx inkunu differenti mill-oħrajn, billi jgħidu li jiena strump, jgħidu kemm iridu li jiena strump, imma jiena il-miliet tiegħi.
huwa il-fidwa tiegħi minn dak Alla, Alla, illi flok bħal slaten oħra, slaten oħra x'jagħmlu? Slaten oħra l-suddieti tagħhom jibgħatuhom biex imutu għalihom, biex imutu għall-patrija, biex imutu għall-bandiera. Dan Alla x'għamel? Alla ġew hu u miet għalina. Dik hija d-differenza bejn Alla tagħna u sultan komuni. Imma mbagħad x'inhi ġew dan l-istat kif qegħdin ngħidu ta' konsumerizmu ta' dat-taħwit, alright? Għalhekk jiġri li uħud minna jibdew jgħidu if xi dwejja riġar jisaq il-miliet Karl. If xin aħjar ma jiġi xejn, nieħu qata jasar Deċembru, jien dan smajtom bidna jiġifieri ta'. Mbagħad ikun hemm uħud jgħidu le ta' m'iniex ħan irrepeti dak illi għamilt is-sena l-oħra jew is-snin ta' qabel, m'iniex ħan ispiċċa skjaf tal-miliet, m'iniex ħan ispiċċa skjaf tar-rigali, alright? Imma ftitu ma' dawk, u anke dawk il-ftit, disgrazzjatament xi darba nerġgħu neqgħu fl-istess rutina. Ilha għaliex? Ilha għaliex flok ma naħsbu għal xi rigal, nittardjaw, u mbagħad jiltaqanna kollox fl-aħħar jiġifieri u x'jiġri? Jiġri li aħna ħafna drabi llum il-ġurnata disgrazzjatament, minħabba d-dinja kif saret, isek kif qed is-sena l-oħra, kont qed nara x'għedt is-sena l-oħra jiena. Imma l-istess ikolli ngħid, isek sena trid tikkompeti, inti miegħek innifsek mas-sena ta' qabel, u jekk kien il-kard is-sena tajtu xi ħaġa tiswa 10 euros. Ħejsu d-sena naħseb jiena kal jistenna xi ħaġa li tiswa 12 euros forsi, jew jien inħoss li għandi xi ħaġa għandi nakkwistallu xi ħaġa illi tiswa aktar, jisu bħalli kieku jiena l-imħabba tiegħi. Nurija Karl, skont kemm nonfoq flus fir-rigal li nagħtik. U ħafna drabi ir-rigali li nagħtu ma jkun jislaw xejn il dik il-persuna. Disgrazzjatament jintefgħu f'kaxxun, jintefgħu x'imkien, jintisew, tinsa anke min tajulek. U x'ikun ġej? Ikun ġej miliet. Biex ngħidlek, ta' tberbiq ta' flus. Tberbiq ta' flus, hemmhekk moħħna. Issa ħra shopping, għażtuf kemm nieħu peċir shopping, bl-iskuża tal-miliet. Il-bieda kont qed ngħidlek hekk bdejt nara xi promozzjonijiet mar. U kien hemm promozzjoni xtaqt Norja, imma kien hemm tabella kbira fuqha li tintuża biss b'mod privat u mhux għat-televiżjoni. Sadiet tal-Knisja, ma nafx għalfejn kien hemm tabella daqsdinja fuqha, mhux tal-Knisja Maltija, vuol diri ġenerali Kattolika. U kien hemm il-promotion kien vera tajba, vuol diri mara tajjeb lejliet il-miliet qed tipprova missib fuq l-internet biex tixtri rigali. Sewa. U bdiet tajt f'moħħha ma kull ma jinstema' is-subkonxju tal-persuna biex. Mela, it-tali għandu bżonn dak ir-rigal, tup u tixtrih. U waqt li qed tixtrih qed jitlaw xi messaġġi ta' xi ħbieb. Ġejja l-kwajer tal-Knisja pereżempju, delete. U qed tfittex u tkompli tixi rigali tum, ġejjal u d-disa ġejjal u d-disa nofsillej delete. Speċi għandha x'tagħmel, tixi rigali. Qed tifhem? U wara li tellgħu xi erba' messaġġi u xrax xi 10 rigali, tittajt imma x'fadal lil min. U di vera kienet interessanti ħafna, xum bat ħarset il-barra u vuċi sabiħa għalet isma din is-sena sib u kol il-senifikat ta' xi xinu il-miliet li huwa il-ħallija. U naħseb li dawn huwa messaġġi żbieħ u ta' min nibdew anki wkoll naħsbu anki aħna f'pajjiżna nibdew waslu b'dawn il-messaġġi. Hawnhekk direttur tagħna nirringrazzjah ħafna li huwa daqshekk effiċjenti. Qegħdin naraw il-prasepju ta' Għawdex. Dan huwa xi ħaġa verament sabiħ illi qed iżommu din it-tradizzjoni ħajja Mario. Meta wieħed qed jinnota illi hemm ukoll ammonti kbar ta' żgħażagħ involuti. Involuti, hemm daħal sħeħ fil-fatt ta' insieri. Sabiħa. Ħafna u nirrakkomanda. Aħjar ifhimni.
Għall-inqas, jina minix nejt ifimni, jina minix nejt ma toħroċ tiekol taf, jina minix nejt ma tixtriċ rigal, xejn minn dan, minix nejtek. Imma, għajħan ibbalanċa ftit, għajħalli mux xalar biss, mux dbaħrit, mux ikkalla saġerat biss. Li tispiċċa fil-miliet b'xorti dawk ta' dieta biex ngħidlek, qed tifhimni. Għaliex? Għaliex noqgħod nistinka biex nara dana b'dan il-flus qed joffrili 6 course meal, l-ieħor qed joffrili 8 course meal. Għali, dan in the end stonku wieħed għandna. In the end ħal wieħed għandna. Għaliex ja ħasra xalar u ikela saġrat biex imbagħad ir-riżultat x'ħajkun. Ir-riżultat taf x'ikun Karl. Ir-riżultat sa jkun credit cards. Battala, the credit cards battala, literalment, credit cards li il-bambin biss jaf kif issa trid tagħmel biex tħallas, terġa' tittoppja dik il-kard, ħalli jkollok għal xi birthday, għal xi jgħid, ħalli jkollok x'tiekol. Għax il-banek ma jaffruwilekx, il-banek idendulek il-karrotta. Mbagħad sta' għalik li dik il-karrotta taqsama tajjeb. Jiġifieri, credit cards battala. Traffic jams. Qed ngħid affarijiet reali, speċjalment aħna u Malta. Dawn żminijiet hija. Traffic jams. Jiġifieri, ma' dan it-traffic jam, inti ara x'ħin ħadd titlef, ara x'ħin qed tikkonsma biex tmur minn ejsa bi u dan mhux bil-forsa x'titmur tixtri r-rigal ta' tista' tkun sejjer shopping u tinqabad ġo traffic jam. Mario hemm xi ħadd fuq linja jixtieq jkellem. Insellim lek. Lawna, thank you, Karl. Ta' kollox, Karl. Grazie, segwu. Program li ta'mel. Thank you. Issan nistan kellimna għal-Mario. Bil-qalb kolla, ta' jisimak. Yes. Mario, jina għanna nir-ingrazzjak ħafna tal-messagġi zbih li tibat. U jina dik li nikteb il-messagġi li tibat li f-notebook biex tiqma niftakarhom. Għax every now and then I go through them. Xin kella tinsihom. U bestif li xi darba niktibhom u nippassjhom lil-ħbib tiegħi wkoll. Anyway, jien niftakar fik fit-talb għall-mama tiegħek mod speċjali għax għandha l-istess kondizzjoni li kellha l-mama tiegħi allura qed iktar ma' qalbi. U ħantikhom idea żgħira li nagħmel jien xi ħaġa żgħira waqt il-mejda tal-Christmas waqt li kla. Xejn speċjali imma għandi bambin żgħir fil-grotta li waqt li hija qegħdin niklu. Impoġġija fuq il-mejda biex ikun wieħed minna fil-sabiħ. Impoġġu l-affarijiet il-ħmerijiet l-oħra kollha. Bħall-mamel Karl. Ewwel, ewwel. Impoġġi hekk fin-nofs tal-mejda biex niċċelebraw flimkien. Sabiħ hux vera. Ekku, fil-fatt qegħdin naraw inkwadratura sabiħa. Leti hija ħafna ħafna iżgħar għax il-mejda ma tantx tesa' imma l-fatt ikun preżenti magħna. Il-bambin tagħna iżgħara ma jkunx hemm wisa, imma l-fattu xorta mpoġġu. Xorta jkun fin-nofs, sort ikollok preżenza. Proset. Sinjura, awguri il-miliet u sena tajba mill-qalb. Grazzi ħafna, ħafna, ħafna. Anna, grazzi. U l-messaġġi napprezzawhom ħafna, ħafna. Grazzi. Anna, grazzi tal-li taċċetta dawk il-messaġġi. Grazzi tal-li taqsamhom ma' sħabek. Issa qed nippruvaw intellgħuhom nippruvaw Facebook ta' kuljum. Kienu diġa jkun hemm xi ħuti tellewhom ta' u nirringrazzjhom. Issa qed nipprova nagħmilhom ġo picture u ta' kuljum intellewhom bil-Malti, bl-Ingliż u anke bit-Taljana x'issa. Issa hemm ir-riħa tal-Italja wkoll grazzi tagħna. Ġifieri jiena nibagħtu barra minn hawnhekk, imma l-Italja issa qed tissoda ftit iktar issa. Ġifieri hekk qegħdin nagħmlu. Jiena ħanerġa' niġi għal dak il-punt. Min flok ma nispiċċaw b'miliet ta' ġen, b'miliet li biex ngħidlek qasħinarina nfusna m'għandu jkollna. Inti semmejt ixxiri online, inti taf li jiena dak naraħ sa ċertu punt tajjeb ukoll, feħ it-tajjeb u feħ il-ħażin. Ħa ngħidlek għaliex. Feħ il-ħażin għax meta qed torna online biex tibata rigal lil Karl. Għandu mnejn li minn feqqet torna ma jistewx jagħmlu messaġġ personali lil Karl, imma hemm min
jagħmlu lek il-messaġġ personali lil-Karl, allura kważi kważi isek qiegħed tmur tħabbad il-bib u tagħtihulu dak il-messaġġ fuq kard flimkien mar-rigal. X'vantaġġ hemm? Il-vantaġġ huwa ħadd evita dawk il-kjus tal-karozzi. Ħassib aktar ħin għalik innifsek, għall-familja u għall-ġabra biex tidħol aktar fil-font tal-ħsieb tal-miliet. Mela, ħbib tiegħi, qegħdin f'dawn iż-żminijiet, naħseb m'hawnx iżbaħ milli tkun mal-familja, mal-ħbieb, lil-hemm mill-istorbju, lil-hinn mill-ġen ta' barra. Imma kemmu sabiħ illi jina il-miliet u s-sena s-sena ġdida ta' s-sena li għaddiet għattajt ta' flimkien mal-familja d-dar kienet kesħa ħafna b'xi ħiter komdu ġvera għal-grazzja tal-la għal-grazzja uħli għanna għaxaw min jishtiq igawd il-miliet imma mandux dwajt li juħoss il-bars u naħseb li dinija xi ħaġa sabiħa il-ġabra fost il-familja, anka bejn il-ħbib. Ħammorru għal 60 sekonda ta' reklam u nerġa' niġi lura nkompli ma' Mar. Il-linja li jixtieq jintervjeni. Ħalew. Hello, Karl. Insellim lek. Insellim lek, Ilonet, grazzi għaxejġ kemm nitgħallem jiena bin-nies li ġib inti. Thank you, ħin. Veri nuħu pjaċir. Grazzi. Ħanejlek, suġġeriment ħanejt. All right, issa paspeċi għadda kważi żmien, allura ma jistgħux jagħmluha, ma forsi s-sena d-dieħla. Ħafna nies jixtru l-Advent Calendar u jgħodu jiftuha waħda waħda u jieħdu l-ħelu minnha. Min jaf kieku minflok Advent Calendar nagħmlu kalendarju xorta nimmarkaw kuljum, però kuljum nitfgħu xi ħaġa ġo kaxxa, preserves, affarijiet li huma bżonn. Fl-aħħar tax-xahar immorru jew per eżempju l-kreċ jew għanti l-kappillan tal-parroċċa u naraw minn veru għandu bżonn dik ix-xirja. Inti xorta tkun għamilt xi ħaġa sabiħa, imma għalik ma tkunx tiswa daqshekk flus għax per eżempju inti ħadd titfa' xi ħaġa kuljum mhux ħadd tarhom u tkun qed tgħinni xi ħadd u xorta hemm ispirtu tal-miliet fiha għax tkun qed tgħinni xi ħadd. Proset, dak huwa. Thank you, Karl. Proset, proset. U il-miliet is-sena tajba lilek u il-nies li ġi fuq il-programm. Napprezza, Sinjura, auguri, taħi, auguri. Thank you, bye. Dija sabiħa, dija sabiħa. Din is-Sinjura ġifri laqtet il-musmar fuq ras u għaliex għax il-miliet huwa żmien ta' imħabba. Dejjem huwa żmien ta' imħabba ta', imma jekk m'inti m'għandix ħadd ħobb fil-miliet, jekk fil-miliet m'intix ħadd irranġa ma' oħtok u maħuk, imma forsi fuq din is-sena nitkellmu l-ġimgħa d-dieħla, okej? Minn fejn ħadd tibda? Il-valuri li bnihom, mela jħan rġuna il-buhum, din semmit il-rigali, per eżempju jiena nishtiq li nissuġġerixxi għadna fil-ħin ta' għal dil-ħaġa, illi nibdew bluzanza, illi dak li jkun naħna nafuha, hawn minna li huma fil-bżonn, imma hawn oħrajn li għandhom kollox. U tixtrilhom s'ixtrilhom minn diex ħaktihom xejn ġdid. Iwa jidher ikunu nice miegħek imma daqshekk. Allura nixtieq illi kieku nibdew. Nejdu isma, ħabib, inti dil-sena xi trid nagħmilek tal-ġewwa speċjalment, nixtrilek rigal, jew inkella il-flus li kont se nonfoqlok fir-rigal intihom il xi istituzzjoni, il xi karità li għandek f'qalbek inti. Qed Malta għandna kemm trid inti. Ħaqas kittihom il-tal-klieb għax ukoll karità, Noah's Ark pereżempju, ifimni. Kik mhux bnedmin, naħseb wara bnedmin. Kieku tidħol daqsxejn dil-lużanza ja ħasra, mhux nispiċċa żarbun mal-ħamsin li diġa għandi nitfgħu hemmhekk, qed tifhimni. Mela dik hija tajba. Kien hemm oħra, tfajla li nafa jien personali fl-aħħar qed ngħid storja, issa wara din ngħid storja. Hemm telefonata u storja. Telefonata, mela qabel it-telefonata. Ejja nitkellmu ir-rigal li ħanażel, ejja nażluh bi ħsieb ukoll, mhux biex ħliest, għax ir-rigal kultant qed isir obbligu meta rigal. Għandi kun xi ħaġa ta' ferħ. Qed tifhimni? Tfajla għalimitni lili nafa personali. Din kellhom parti mid-dera fejn jaħdmu u ma nafx kif isejħulu dan Secret Santa jew x'inhu, insomma aħa. U dan itellgħu l-ismijiet biex xorti. U jien nirċi fil-isem il-min irid nagħti r-rigal. Imma l-min sa nagħtih ma jafx li ħan tiegħu jien ir-rigal, jien biss naf. Allura jiena din l-imbirka tfajla miskina għadet taħseb f'dan il-persuna, f'dan il-proxmu, iwa naf li jħobbek u naf li jagħmel hekk u xtratlu kollox kif taf illi jħobb għax kien qed tafu biex imbagħad minħaseb fija.
ġija bċiċata. Mhix ċiċata b'ta' valur ta', xi ħaġa li bla sens, biex ħelsed biex niftehmu kważi, biex ħelsed. Ejja aħna u nixtru dar regali, naħsbu daqsxejn bħal din it-tfajla, u nagħmlu sens minn dak li qed ngħidu t-telefonata li bżgħu. Telefonata x'inhi qed jafas, ħalew. Hello? Insellim lek? Nsellimilkom Karl. Lew inett proset tal-programm. Grazzi ħabib. Proset ħafna u proset il-sinjur li hemm hekk. Jina nixtieq naqsam magħkom daqsxejn idejat bħalma għamla dik is-sinjura li għalhom. Jiena personali ħanajtek, jiena il-miliet bħallhom mhux jiena biss, kważi kulħadd min jaqla' xi kaxxa ċokkolatini, min jaqla xi hamper. Inħobb li naqbad ftit minnhom u noħodhom pereżempju għandi l-kreċ ta' Rosolini. Jew istitut xi ħaġa oħra. Inti fl-istess ħin tkun qed tifraħ inti u tferraħ tispirtu tal-. Memx dubju. Mhux daw iż-żmien biss. Pereżempju oħra, għaw daw id-djar tal-anzjani. Ekku. Immorru ħdejhom jew tferraħhom tgħidilhom xi ċajta jew forsi xi carol singing, dak li jkun. Is-solitudni kerassana kollha. Ma speċjalment iktar u iktar f'daw iż-żminijiet. Nirringrazzjawk ħabib ta'. Nirringrazzjawk tajba lilek u s-semja kollha tiegħek. Nirringrazzjak lilek ukoll. Grazzi ħabib. Mela f'idejk Mario. Jiena dan il-Sinjur semma s-solitudni. U ħanieħu l-opportunità biex f'dil ħames minuti li baqali ngħid storja li ġrat vera. Imma li tot mhux għal dawk biss li huma f'solitudni ta' f'dan iż-żminijiet li huma ħafna Karl, li huma ħafna. Imma tot għalina l-koll, anki għalija n-nifsi, alright, li x'inhu l-veru valur, l-iskop u s-sinifikat ta' dak li għamel Alla mal-bniedem 2000 sena ilu. Mela darba kien hemm wieħed anzjan, ok? U dan l-anzjan kien sinjurun. Sinjurun. U dan l-imbirek minn meta kien għadu żagħżugħ, bil-għaqal tiegħu, irnexxielu jbiddel. Il-ħobb li kellu li kien kollezzjonista fi flus biex ngħid hekk. Kien jixtri antikitajiet jirranġhom, jerġa' jbihom, imma kellu difett, kellu weak spot, kien iħobb dil-pittura, pittura antika. U dan ma' żmien spiċċa ġemma. L-aqwa kollezzjoni ġel-Amerika kien dan, l-aqwa kollezzjoni ta' pitturi illi kien hemm fl-Istati Uniti. Alright? Dan ir-raġel però kellu problema wkoll miskien f'ħajtu. Il-mara kienet ħallitu meta kienu għadhom żgħażagħ biex ngħid hekk, kellhom xi ħaġa fuq minn 20 sena. Però ħallitlu tifkira lit-tifel tagħhom, tifel li kellu 3 sin erba' meta mietet l-om. U rabbeħ baqa l-kbir, baqa maż-żewieġ reġa', rabba l-dan it-tifel, taħfeħ, poġġa feħ in-namra għal kollezzjonista ta' dawn il-pitturi famużi, insomma. U kiber u kellhom rapport tajjeb ħafna bejniethom. Imma ġara li ġemm sejjaħ għall-gwerra. Alright, kien hemm il-gwerra, inġabar bil-lieva u ġemm sejjaħ għall-gwerra. U m'għaddix wisq żmien. Wara li ndbat fuq il-kamp tal-battalja u kien jiktiblu l-missieru fejn hu u fejn mhux, xi erba' ġimgħat wara ħabbat il-bib tad-dar dik it-taħbita li ħafna nisa, ħafna ġenituri jiddejqu jisimgħu li mbagħad isibu xi surġent tal-militar wara l-bib minn jara l-film We Were Soldiers, pereżempju, ta' Mel Gibson jafu xi x'qed nitkellem. U jiftaħ u jisib il-din dan is-surġent li għallu jidħol u taħla ħabbar ħażina li jibnu kien miet. Kien miet però waqt li qed isalva ieħor, soldat ieħor sieħbu. Kien miet. Għadu ftit jitkellmu u qallu però qallu ġibtlek xi ħaġa. Qallu ġibtlek il-midalja li kellu ma' għonqu. Qallu ġibtlek il-midalja, qallu ħantijilek. Għallu dinija tiegħu, miet bija ġifieri, għallu
kun ferħan li miti salva il-ħaddieħor. Għadda żmien, erba ġimgħat biss sar miliet niftakar. U fil-miliet tinstema' taħbita fuq il-bieb. Jiftaħu jsib ġuvnot. Ġuvnot kellu pakkett żgħir f'idejh, għallu x'iskrif nistanejnek. Għallu jiena dak illi ibnek kien qed isalva meta ġemm il-qut b'dik il-bullet u miet minn floki. Jien dak li salva ibnek. Allu kont nafu sew, għadu jitkellmu ftit, kont nafu sew, allu kien joqgħod jgħidli fuqek fuq il-kollezzjoni tiegħek. Allu jiena wkoll dilettant tal-pittura ta'. Allu ġibtlek dar rigal żgħir. U taħ dal-pakkett li kellu fidu, daqs din l-iPad li għandek hawn quddiemek. U dan ix-xeħ l-anzjan fetħu u jsib pittura ta' ibnu li pittira dan illi ġa salvat minn ibnu. Minn ibnu stess. Okay. Allu ngħidlek ħaġa oħra, allu ibnek salva 17 oħra barra lili, allu sa kemm laqgħad dik il-bulitu. Somma ringrazzja ħareġ ix-xeħ poġġa dan l-inkwadru fuq il-mantel, fuq ir-reħ tal-mantel jeċkaffa fuq ir-reħ tal-fireplace u għadda l-mili ta' ħares leħ. U kull ġurnata kien joqgħod hemmhekk ħares leħ. Imma miskien ix-xeħ għadda l-ħajja l-oħra wkoll. Għadda fl-uljumiet. Però ħalla fit-testament insiġu dan kien sinjurun. Illi dik il-kollezzjoni kollha li kellu ta' pittura fil-miliet kellha s-tirokxin tagħha. Fil-miliet, mhux qabel mhux wara, fil-miliet. U tista' timmaġina meta wasal il-miliet erba' xhur wara, ħames xhur wara, kif ġew il-kollezzjonisti tad-dinja kollha għal din l-auction ġifieri. L-auction bdiet. Fil-miliet imqaddes nofsinhar l-auction bdiet. U l-auction irqa' l-ewwel ħaġa li ħantellew, ma nafx bil-Malti irkant. L-ewwel ħaġa li ħarkanta huwa dan inkwadru żgħir. Kien inkwadru tat-tifel tiegħu dak li kien id-dobba. U kulħadd beda jibbu jawlu dan kienu miljonarji ta' jew bagħtu r-rappreżentanti tagħhom ta' miljonarji. Aħna mhux dan irridu, aħna rridu dak il-kollezzjoni li qelbhom minn biss jaf kemm jisfew. Allhom jiddispjaċini, għallhom l-anzjan ħalla li dan għandu jiġi rkantat l-ewwel minn sajtini mid-dolar tiegħu. Qed nitkellem dinra ta' x'kien l-Amerika ta' xogħol. U kulħadd uwejja neħeh minn hemmhekk dak aħna rew u kulħadd jiżżuffjetta. Kien hemm wieħed anzjan qed iserreħ mal-ħajt. U dan resaq passer qudiem, għallu jiena daka it-tifel nafu, għallu għax missieru ħabib tiegħi kien, għallu ma jien m'għandix 100 dollar, għallu għandi 10 taċċettom. U l-irkantatur qal, mela, sejra, għal 10 dollar, għandu xaħti, gone. Għallum grazzi tal-li ġejtu għall-irkant sinjuri, għallum, u l-għallu resaq tamdu jifirħu jgħajtu, jissa ħnaddu għas-serjetà. Allum grazzi tal-li ġejtu għall-irkant, napprezza u nawgralkom il-vjaċċ tajjeb lura l-impajjiż. Kom għal ġifiri. Għabes dan, allum veri sempliċi ħafna. Allum għax l-anzjan ħalla illi min jieħu l-tifel. Jieħu kollox. L-laħwa. Kollox. U dini għal-messaċ ta' għalla l-imbirek. Il-missir batilna l-tifel. U jekk jien għandi l-tifel, għandi l-ġesu f'qalbi. Anki jekk ħan jikol wahdi id-dar, u hemm ħafna li ħajiklu wieħedhom id-dar, mis-subscribers hemm ħafna li ħajiklu wieħedhom fid-dar din is-sena. Forsi anki jien naf, imma int min int. Alla qiegħed miegħek. U Ġesu, għandek il-Ġesu, għandek it-teżor li jista' l-aqwa teżor li qatt jista' jkollok mhux fid-dinja ta' f'ħajtek kollha. Għamel kuraġġ. Huwa l-perla li ma tixtriha b'xejn. Għax għandek il-ħalleq tal-univers miegħek jappoġġjak u jimsaħ id-moħ minn għajnejk. Prosetim. Grazzi għamwek li l-ħabib tagħna Mario Kawki mill-Way of Living illi ta' kull ġimgħa hawnhekk jiġi u itina nistgħu ngħidu ħafna tama, ħafna kuraġġ lil dawk kollha li jkunu qegħdin isegwuna. Bħalissa u li forsi jkunu għaddejjin minn momenti ta' xejn diffiċli u nisperaw illi wkoll permezz ta' daw is-sessjonijiet aħna wkoll nullukom xi ftit il-moral tajjeb u dejjem infakrukom li minn tomx waħedkom. Int fejn int ma' minn int għandek lil xi ħadd li b'xi mod jew ieħor qed jipprova jżomlok kumpanija. U dan huwa l-istazzjon tagħna fLiving Channel u l-programm tagħna fLiving Show. Nintaqgħu l-ġimgħa d-dieħla. Ħalli ovvjament nawguralek dak kollu tixtieq qalbek għal matul dawn il-jiem li ġejjin lek u lill-familja tiegħek.